Għall-ewwel darba il-Korp tal-Pulizija se jorganizza ġimgħa ta' reklutaġġ bilan li aktar żgħażagħ li qegħdin ifittxu karriera f'korp dixxiplinat ikunu jistgħu jiġu marfa dwar il-ħajja fil-Korp tal-Pulizija. Bejn it-3 ta' Lulju u 15 ta' Lulju l-Korp se jorganizza 7 attivitajiet madwar Malta u Għawdex bilan li l-persuna tkun tista' tmur u tistaqsi direttament lill-uffiċjali. Dan hekk kif se jerġgħu jinfetħu is-sejħi tal-kuntistabli u spetturi tal-Korp. Is-Supredendent kien itħaber qal li dawn is-sejħiet se jiftħu l-ġimgħa u jagħlqu fis-26 ta' Lulju. Ħammorru wkoll aħna għand in-nies. Dik hija xi ħaġa li mhux is-soltu nagħmluha. Ta' min jgħid ukoll li dis-sena kif ħajftħu l-kors ħajħabtu wkoll mat-205th anniversary tal-Korp tal-Pulizija ta' twaqqif tal-Korp. U kif taf aħna nagħmlu diversi displays madwar Malta u Għawdex kollu. Allura kull fejn ħajkun hemm displays jew parati, aħna hemmhekk se jkollna wkoll recruitment booth li dak li jkun interessat jista' jmur jitkellem u jistaqsi. Dawn mhux se jkunu l-unika attivitajiet marbuta mar-reklutaġġ. Nhar is-6 u 16 ta' Lulju l-Amministrazzjoni tal-Korp se torganizza wkoll żewġ sessjonijiet ta' informazzjoni fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija. Is-Supredendent ħaber qal li min għandu xi risit tal-eżamijiet jista' japplika xorta u għandu ċans sa 11 ta' Ottubru biex jippreżenta r-riżultati l-ġodda. Min jagħlaq his 18th birthday on the 11th October ukoll jista' japplika. Jiġifier kemm nerġa' ngħid il-kol tal-on the 26th July, still dak li jkun għadu ma laqx l-18 u ma ġabx ir-riżultati kollha li għandu bżonn, jista' still japplika u mbagħad once li jġib ir-riżultati jgħaddihomna. Ħaber spjega li l-applikanti għal kuntistabli jridu jilħqu l-parametri mitluba fosthom eżamijiet fil-livell ordinarju fosthom il-Malti u l-Ingliż. F'din is-sejħa li żjed uffiċjali se jiġu ngaġġati wkoll persuni fir-rank ta' spettur. Il-kol tal-ispettur tkun miftuħ għal dawk kollha li għandhom degree, basically MQF level 6. Any degree imma aħna nagħmlu economic consideration għal dawk id-degrees li huma direttament relatati mal-Korp tal-Pulizija, liġi, xjenza, kriminoloġija, dawk ikollhom daqsxejn iktar vantaġġ mill-oħrajn. Żied lilhom il-ġurnata l-kundizzjonijiet jiebu ħafna bis-saħħa tal-ftehim settorjali iffirmat bejn il-Korp u l-Unions is-sena l-oħra. Pagi tjiebu, 40-hour week, jiġifieri kellna anke l-kundizzjonijiet li tjiebu, speċjalment fir-ranks li huma lower ranks fejn jidħol bħala kuntistabli u surġent tal-Pulizija. Kull sija li tinħadem over il-40 hours huma overtime, għandek lok fejn tagħmel anki extra duty li tgħid ħanawmenta ftit il-paga u dan jiġifieri huwa kollox pożittiv. B'25 sena servizz u li serva f'kull rank minn kuntistabli sa' supredendent, is-Sur Ħaber kellu messaġġ jgħaddi lil dawk interessati. Huwa xogħol li għandek challenge kuljum. Tkun miftuħ għal challenge ma tistax tajt jiena dan hu l-ġob tiegħi. Aħna naħdmu ma' nies kontinwament, dak li għamilt il-bierħ ma jfissirx li ser terġa' tagħmlu llum, tkun titgħallem tisma' lin-nies, ikollok ċertu empathy. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.